Eżis semmija nilqakom għal programm ieħor taħt il-Qoxra ppreżentat minni Vella Gera intella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum ħanitkellmu fuq l-adattament tal-film tant mistenni tar-rumanz rebbieħ tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ta' Vella Gera, Is-Sriep Reġgħu Saru Velenużi, ippubblikat minn Merlin Publishers fl-2012. Se jiddebutta fiċ-ċinema lokali nhar il-ġimgħa 6 ta' Awwissu fl-Eden Cinemas. Qabel it-tnedija tiegħu fi ftit ġimgħat nitkellmu mad-direttur u l-produttur tiegħu Martin Bonnici mal-awtur tal-Ktieb, Vella Gera. Is-Sriep Reġgħu Saru Velenużi ġie prodott bl-appoġġ tal-Fond għall-Adattament Ċinematografiku tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Martin, għadni kemm semmejt, issa fadal ġimgħa u xi ftit jiem biss qabel ma Is-Sriep Reġgħu Saru Velenużi jibda jintwera fiċ-ċinema. Kif qed tħossok f'dan il-punt? Għajjien, għaxem ħafna xogħol xisir, imma kollha ċetat biex nara kif l-udjenza tilqa' l-film, speċjalment minħabba il-suġġett li jitratta, u koll ċertu forsi nista' ngħid kuntent li fl-aħħar il-film qed jasal għand l-udjenzi. Fejn se jkun qed jintwera u kemm se jdum fis-swali taċ-ċinema? Ħanibdew esklusivament l-Eden Cinemas fejn ħajamel ammont ta' ġimgħat diffiċli tgħid ta' kemm ħajdum film imma qed naraw bejn ġimgħatejn u 3 ġimgħat jintwer hemmhekk u mbagħad wara jiġi imxandar fuq f'postijiet differenti. Ġifieri wara li f'Awwissu jintwera l-Eden Cinemas qed inħarsu wkoll lejn teatri oħrajn, cinemas oħra f'Malta, kif ukoll f'mezzi ta' xandir differenti li hawn available f'Malta. Tajjeb, Alex u Martin, għal dawk kollha li forsi mhumiex familjari mar-rumanz, mal-istorja, kif tiddeskrivuh forsi fi ftit kliem? Nibdajjen. Ibdin tal-ek. Għax ir-rumanz u l-film għandhom huma l-istess storja, ma l-film imur direzzjoni oħra fil-film, ġifieri ma nistax nitkellem għal-film. Dwar il-ktieb bħal kull romanz ma tistax tgħid eżatt meta jibda meta tiġi l-ewwel idea. Huwa bħal siġra li tikber u mill-eruq u bil-mod tisponta toħroġ mill-art u tikber tajn is-sema, mbagħad jibdew jgħixu fl-saħħa fih u jibdew isaffru jagħmlu l-bejta. Allura huwa proċess twil ħafna. Nista' ngħidu li dan kollox naħseb xi 15-il sena u kien mezz kif nista' naffronta daqsxejn l-isfond kulturali tiegħi u anke ċertu storja reċenti tal-pajjiż tiegħi ta' Malta. Fil-qasir immens. Minna ħaddija jien dejjem naraħ, dejjem rajtu bħala l-istorja ta' żewġ irġiel missieru weben li huma mifrudin b'30 sena ta' storja tal-pajjiż u li fil-ġraja u relazzjoni ta' bejniethom jisom jagħtuna lok fejn nesploraw ftit il-pajjiż u l-istorja reċenti tal-pajjiż. Wieħed l-isbaħ kummenti li rċevejt fuq il-film il-ftit nis li raw s'issa kienet li żagħżugħ Malta qal li għalkemm huwa dwar dan nies partikolari qisu film dwar Malta. Vera ħassejt li Malta toħroġ full parti minnu. Mhux billi hemm ritratti sbieħ ta' Malta fih, imma minħabba l-karattri mhix x'huma għaddejjin u l-affarijiet li qed jgħidu li qed jagħmlu tul din l-istorja. Alex, Sriep kien ktieb li jagħmel daqsxejn ħoss mhux ħażin meta ġie ppubblikat, mar tajjeb ukoll mal-udjenzi. Qabel ma nitkellmu ma' Martin fuq il-bidu tal-proġett bħala film, nixtieq insaqsik kif nibdet l-idea tar-rumanz u x'kien il-proċess diġà għattilna li dom tiktbu madwar 15-il sena u x'hekk. Ejja, kif kont qed ngħid romanz diffiċli tgħid meta jinbet eżattament għall-inqas fil-każ tiegħi bħala ktieb diffiċli ngħid għax ikunu ikram taħlita ta' impulsi u idejat li bil-mod jingħaqdu
U minnhom tinduna nara għak għandi xi ħaġa ikbar mill-exit li għandi. Imma kif kont qed ngħid, l-istorja kienet għalija storja hija skuża biex nesplora ċerti feelings u ideoloġiji wkoll affarijiet li nieħdu for granted forsi fil-ħajja li forsi m'għandniex nieħdu for granted dwarna nfusna. Hija speċi ta' reflection, ktieb għalija r-rumanz huwa forma ta' riflessjoni fuq il-ħajja tiegħi u ta' madwari. Dwar l-istorja hija simili ħafna għal dak li qal Martin u missieri ben u l-passat u l-futur u kollox imħallat, il-politika, it-tmeninijiet, il-politika fil-early 2010s ngħidu hekk għax it-ktieb ħareġ fil-2012, sena qabel elezzjoni li issa naraw li kien vera importanti għas-storja ta' Malta. Fil-negattiv u fil-pozittiv forsi, għadna ma nafux. Allura, hemm ħafna affarijiet li huma mħaltin flimkien fil-ktieb. U il-film, nista' ngħid ħaġa, il-film jaqbad dawn l-idejat u jagħmilhom tiegħu. M'għadhomx Martin, Theo li kiteb l-iscript miegħu, ħadu il-ktieb u Għabbat ngħid, ħolqu xi ħaġa ġdida li jiena statejn m'għandix naqsam magħha iżjed għax ma kellix naqsam mal-film. Allura hija eċitanti għalija f'sens li nara su ibni il-ktieb huwa ibni tela jimxi għamel ħbieb ġodda li m'għandix naqsam jien magħhom ninkwieta naqra għalih għax forsi bad company xi kultant. Imma x'tagħmel u missier irid jaċċetta li l-ħajja tkompli timxi fuq qudiemna. Vera miltinna analoġija ħelwa, Alex. Martin, dan huwa l-ewwel feature film tal-films tiegħek wara numru ta' films qosra. Meta bdejt taħseb biex tadatta l-ktieb ta' Alex film? U forsi liema aspett tar-rumanz ħalla l-iktar impressjoni profonda fuqek? Mela, din l-avventura bdiet naħseb fl-2015 u 16 kont rajt il-ktieb u kont rajt l-Alex dwar possibilità li nadattawh. Jiġifieri ilna ftit snin naħdmu fuqu sakemm ma wasalna l-hawnhekk. Li hija ħaġa normali ħafna, film ma jsirx mill-lum għall-għada, dejjem għandek ammont ta' snin biex tiżviluppah, tara kif ħassib ir-riżorsi, taqqat it-tim u affarijiet bħal dawn. Naħseb l-iktar ħaġa li qatitni kienet il-fatt li xi ħaġa li semma Alex issa li l-istorja kienet għalkemm kienet storja tajba hija skuża biex toħroġ ċertu idejat u ċertu mistoqsijiet u ċertu emozzjonijiet li jkunu ħoss dwar il-pajjiż. U rajt opportunità tajba biex nippruvaw kemm jista' jkun nesploraw l-istorja reċenti ta' Malta mingħajr ma nkunu mingħajr ma nagħmlu film dwar il-politika. Għalkemm il-film hu dwar il-politika, dwar il-realtà Maltija, dwar l-istorja Maltija, il-film fil-verità huwa dwar dan nies bħalna li għaddew mill-istess affarijiet li għaddejna aħna u għaddew minnhom miserjietna. U rajt li kien hemm ħafna potenzjal biex jaħdem on screen. Ovvjament kif għal Alex kellu bżonn jinbidel u jiġi adattat għax inti il-medium huwa totalment differenti. Il-mod kif jaħdem, il-mod kif l-udjenza ħadaraħ huwa totalment differenti. Apart il-fatt ukoll li film għal kull stampa għandek kost magħha. Fi ktieb tista' tikteb l-iktar momenti lussużi u sbieħ u ajruplan u x'naf jien, ġo film dak kollha jagħmlu differenza fir-riżorsi li għandek bżonn. U dik li laqtitni li hemm isma' okej, hemm kor vera b'saħħtu u onest, li naħseb ftit rumanzi Maltin vera jħarsu lejh s'issa. Allura kont verament imħajjar li nagħmluh bħala jekk kien xajkun l-ewwel film jew it-tieni film tiegħi qatt ma kont naf għax dan diffiċli tgħid ir-riżorsi fejn jiġu.
Imma vera kuntent li kien l-ewwel proġett tiegħi bħala feature film. Ma nkun qed inħalli l-ebda spoiler billi ngħid li dan ir-rumanz jesplora taqlib politiku tat-tmeninijiet f'Malta permezz ta' plot fittizju dwar il-qtil tal-eks Prim Ministru Dom Mintoff. Alex u Martin, kemm il-ktieb kif ukoll mill-film, x'tittamaw li l-udjenzi jieħdu magħhom? Okay, min-naħa tiegħi li vera nixtieq huwa li l-film jagħti spunt biex l-udjenzi jiftu ftit qalbhom u moħħhom. Li joħorġu mis-swali tas-sinema jew mid-dar fejn jkunu rawh iktar quddiem u jitkellmu iktar dwar l-esperjenza tagħhom u r-realtà Maltija. Sa ċertu punt diġà rajta tiġri, waqt li naħdmu fuq il-film kien hemm ħafna nies min owners ta' location li krewna location fejn iffilmjaw għal atturi, bosta nies fetħu album magħna u għallulna x'isma. Jien familti kieku taf minn xi ġaddejna dak iż-żminijiet kien għamlulna nazzjonalisti, kien għamlulna laburisti. Kien hemm bar li filmejna fih li użajnih bħala każin tan-nazzjonalisti fil-film. Għalilna jekk morru barra taraw għatem iż-żeba blu li kienu jitfawna n-nazzjonalisti fit-tmeninijiet għax aħna kienu jgħidu li aħna mqabdi mal-laburisti għallu jien indipendenti dan bar tar-raħal kull mawu għal-imma dal-affarijiet dak tip ta' attakki u hekk. Ġifieri diġà rajta tiġri din in-nies ħassewhom komdi jitkellmu iktar dwar dak li għaddew minnu. U nispera li tkompli tiġri li jkun hemm iktar lokal diskussjoni, forsi nifqu ngħidu għax il-Labor hekk u l-PN hekk u nibdew nitkellmu iktar motonet dwar l-istorja Maltija u il-partiti politiċi Maltin x'jagħmlu u x'għamlu fi żminijiet li għaddew. Kasti għajlonet nispera li l-udjenza tkun entertained, għax wara kollox tkun tarafem. U entertained mod li ma jkunx entertainment kif naqbad fokat fuq qiegħda fil-Malti u nieħdu gosbi. Imma in ġenerali li għandek film Amerikan u fil-Malti tażel li tmur tara l-film Malti u flok il-film Amerikan għax tarhom fuq livell ugwali. Dik vera importanti li nibdew naħdmu dak il-mod. U ma nkunux għax iċ-ċinema Maltija għadha fil-bidunet tagħha, bażikament. U importanti li naqbżu dak li l-ostaklu li dejjem naraw li nfusna bħala inferjuri. Dal-film rajtu, ma naħsibx li għandu jitħaresek, għax jiena nħoss li għandu momenti vera emozjonanti kulta. Jien ktibt il-ktieb u xorta kont emozjonat b'dawn momenti, kont għaw ġej, bażikament, mill-dejja. Moment fejn ma kellix idea ġej, no spoilers għal Nixtieq ukoll kif kien Kate Martin li l-film jiftaħ ċertu konverzazzjoni mhux biss fuq is-snin 80 għax sa ma nafx 7-8 snin ilu 8 kellhom xi ħaġa kważi mitoloġika fis-soċjetà Maltija. Kolli żmien vera jkraħ jew żmien li ġie pinġut bħala jkraħ imma ma kienx taf skont fuq li ma naħa tal-qasma politika tkun. Imma ġrajt li ġraw dawn l-aħħar snin Malta, jien naħseb li għaddejna u għeddin ngħaddu minn żmien sens qar mis-snin bħala kriżi. U forsi jekk nibdew ħarsu lejn is-snin 80 bħala lenti li minna nistgħu ħarsu lejn da żmien ukoll, sa ċertu punt, naħseb dan film ikun qiegħda dmir importanti wkoll fil-kultura lokali. Imma jekk nies ma jkunux entertained to begin with li hija possibbli. Ġifieri qed nittama li n-nies imorru bil-ġarhom biex jieħdu gost thriller bażikament. U mbagħad added to that bit-thriller hemm ukoll is-saħħa li tal-film bħala storja lokali. Ġifieri hemm iktar identifikazzjoni ma' karattri, ma' ġrajiet, eċetera, eċetera. Imma hemm ħafna skeletons kif minn gożi dwar is-snin 80 għadna u Malta xem ħafna tabuż u omerta li ma jitkellmux li tkun ir-raġuni, hemm ħafna raġunijiet. U forsi dal-film jibda joħroġ dawn l-iskeletti fil-bera u
jibdew jitkellmu, forsi anke jisħnu x'naf Biex nżid xi ħaġa fuq li Alex, għax nitkellmu ħafna anke jien għandi forsi problema li nifoka ħafna fuq li hemm fil-film dwar is-80. Ma li forsi kellna bħala vantaġġ jien u Theodore meta nadattaw l-istorja li l-parti li qiegħda settjata fl-2012 jien u Theodore kellna ċertu benefit of hindsight inħarsu lura lejn il-dinja Maltija verament kontemporanja. U hemmhekk ukoll stajna nisfaw ħafna elementi ta' kif issa nafu ċerti parti tal-soċjetà Maltija kienu ħarsu lejn il-futur li huwa l-preżent tagħna. U naħseb naqbel ma' Alex li l-kriżi li għaddejjin minnha llum il-ġurnata forsi ikbar mill-kriżi li Malta għaddiet minnha fit-tmeninijiet. U waħda mir-raġunijiet hija nuqqas ta' ideoloġija fejn tidħol politika llum il-ġurnata maħniex naraw ġlieda politika fuq ideoloġija, qegħdin naraw elezzjonijiet li jiġru bil-partiti differenti li fl-aħħar mill-aħħar għandhom kważi l-istess ideoloġija, kulħadd ċentru, u l-lajta tagħhom hija jien aħjar. Mhux jiena differenti, jiena aħjar, imma aħjar fuq xiex. U fil-fatt hija xi ħaġa li ċerti karattri mill-film isemmu. Fil-fatt hemm punt partikolari fejn karattri li ieħor fakka ideology, we're businessmen. Tipo aħna għali naraw il-flus minn fejn ġejjin u l-flus fejn ħanpoġġuhom. Dak kull ma llum il-ġurnata. Imma nisperaw koll nies ikunu entertained. Kif qal Alex dan huwa political thriller fl-aħħar mill-aħħar. Ħdimnieh biex apparti li nqalqu dan mistoqsijiet u ġurnalisti jitkellmu biex nagħtuhom sagħtejn li jieħdu gost jaraw storja Maltija u fuq livelli oħra mbagħad forsi iħossu xi ħaġa lejn il-pajjiż. Nimmaġina, Martin, li fl-istadji bikrija tal-proġett kellkom ċans tiddiskutu l-film flimkien. Kien hemm xi aspetti li ħadd il-parir ta' Alex dwaru jew li eżempju inti kellek xi differenzi lejhom? Żgur li diskutejnieh fil-bidu, niftakar kellna kellna xi Skype meetings għax Alex jgħix Brussell u diskutejna ftit fejn nistgħu naħduh u kif nistgħu nittrattawh. Onestament, tant għadda żmien li ma nistax ngħidlek eżatt x'ħareġ minn dak id-diskussjonijiet u jekk kienx hemm xi affarijiet li qbilna jew ma qbilniex fuqhom u hekk. Imma l-importanti ngħid ukoll li kif qal Alex qabel hu verament fdana u għal nisma' dan huwa parti mill-passat tax-xogħol artistiku tiegħi issa ħajkber u jsir tagħkom. Kien kollaboratur tajjeb ħafna ma' minn naħdmu għax ġilsi pawturi li dulek li dal-baby tiegħi u ma jista' jinbidel xejn. Imma Alex fehem ukoll li importanti li jinbidel ċertu affarijiet. L-ewwel nett għax għadda żmien u tinħarsu leh b'mod differenti llum il-ġurnata. U t-tieni nett għax huwa medium totalment differenti kif qabel. Ma niftakarx imma jekk kienx hemm xi punti partikolari. Alex, tiftakar xi ħaġa int? Kien hemm ħaġa żgur għax jiena il-ktieb u ambjentat fil-1985, 84, u kont qedtilkom li aħjar tagħmluh xi sentejn qabel għaw il-biċċa tal-80s, ħabba li għal raġunijiet politiċi ta' dak iż-żmien, ħabba l-importanza ta' Mentof, per eżempju, kien iktar importanti sentejn qabel. Da wara li ħriġt il-ktieb kien qalli Alfred Sam, per eżempju, li politika jifhem xi ħaġa dak iż-żmien għax kien involut. Kien qalli kieku kien ambjentat fl-83, naħseb iktar kien jagħmel sens li jdu joqgħu. L-84, 85 inqas. U għara għattilaw nisma, ta' tagħmlu hekk, ma nasibx li ma nasibx li segwu l-parijiet tiegħi, ma nixċer. Dik il-verità, oriġinament konna tinħarsu li nagħmluh iktar qabel, iva kif għattin niftakar il-konverzazzjoni actually. Imma mbagħad irrealizzajna li jekk l-attentat fuq Mentof isir lejn l-aħħar ta' l-84,
Kien ikun hemm l-ironija li f'Diċembru tal-84 mintu fir-reżenja li qas kellhom għalfejn jippruvaw joqtluh bħala Prim Ministru. Allura żamminnih fl-84 minħabba fek li dan qisu mhix spjegata id-data eżatt, imma lejn Settembru Ottubru tal-84 provaw joqtlu l-mintof, ironikament Diċembru xorta tal-reżenja li ġifieri qas kellhom għalfejn jippruvaw joqtluh. Naħa niftikar dik il-konverzazzjoni. Alex, x'kienu l-ħsibijiet tiegħek meta ddiskutejtu din l-idea l-ewwel darba? Kif ħassejtek bl-idea li ħatkun qed tħalli x-xogħol tiegħek f'idejn ħaddieħor? Kienet Martin, għalija kienet ħaġa naturali li jekk ħajsir film, l-ktieb tiegħi, a ċertu punt jiena qed nabbdika l-kontroll tiegħi fuq tal-materjal. Għaliex mhux jien qed nagħmlu l-film. U jien bħala artist nifhem il-bżonn li ta' indipendenza artistika tal-artist. Mhux biss tiegħi ta' kull artist ieħor. Il-materjal għal-apparja kien sul-pejti tiegħi ma kien qaddas minn biżżejjed minnu l-ktieb. Li ma ħassejtx dak is-sens ta' possessiveness ngħidu hekk. Allura stajt inħallih. Ukoll jiena kont trilin segwi il-Martin fil-xogħol tiegħu li rrid jagħmel ikun direttur tal-films minn bidu ta' 2000 jew minn nofs 2004-5 xkonna nkunu fuq l-istess forum fuq l-internet u ġie kontakt ma' qabilna fuq xejn għax fakar dak iż-żmien. Forsi jkun ftit aggressiv iż-żejjed u kien daqsxejn immatur, kien għadu żgħir, imma dejjem kont osserva li anke jekk ix-xogħol tiegħu dak iż-żmien ma kien joqgħodni xejn, kont ninnota li hu bniedem vera determinat u kellu ħeġġa li jkun professjonali. Li meta tkun qed tagħmel film dawk iż-żewġ affarijiet huma essenzjali. Mill-ftit esperjenza li għandi mill-filmmaking. Jekk m'għandekx dawk iż-żewġ affarijiet tista' tkun l-iktar bniem brillanti m'intix kapaċi. Għax li tagħmel film huwa kważi xogħol industrijali kważi, tmexxi kumpanija, tmexxi ħafna nies, għandek crew. U rajt li għandu dawk iż-żewġ aspetti. U iktar ma kienet jgħaddi żmien ix-xogħol u kienet jitjieb u bdejt inħossni. Naħseb Martin ikun bniedem tajjeb għal dak tip ta' proġett. U allura ma ħassejtx li kont qed nagħti xogħli f'idejn li ma stajtx nagħmluhom. Ovvjament hemm biċċiet mill-film li ma jogħġbuni xejn, imma dik normali u għalija bħala awtur. I don't have the last word anyway. Momenti li jogħġbuni iżjed milli huma fil-ktieb, pereżempju mbagħad, momenti fil-film li naħseb tiebu s-suġġett, tiebu l-materjal fil-film. Ġifieri, ma kienx problema għalija ħalli dej. Tajjeb ħafna ta' dawn l-insights, vera interessanti. Dan il-film kien skedat Martin li jibda l-produzzjoni tiegħu fis-sajf tal-2020. Skeda li minkejja l-pandemija xorta rnexxielkom iżommu magħha. Infanti kontu wieħed minn numru żgħir ta' films li daħal fil-produzzjoni f'nofs il-pandemija. Kif kienet din l-esperjenza, xi sfidi affaċċjajtu? U kieku kellek tħalli l-pandemija barra, lim tibqa' l-iktar sfida biex ittella film bħal dan? Iva, vera konna din f'pożizzjoni stramba nista' ngħid li għalkemm żammejna mal-iskeda li nitlu fil-produzzjoni fis-sajf tal-2020, xorta kellna mmexxu d-dati ftit biex inkun nistgħu naħdmu. Fil-verità, meta faqet il-pandemija kien żmien ta' ansjetà enormi għalija, għax ma konniex nafu jekk hux ħankunu nistgħu niffilmjaw. Orġament xtaqna nibdew niffilmjaw f'Lulju biex nevitaw is-sħana ta' Awwissu, ma kif ġew l-affarijiet kellna nimxu għal Awwissu, kellna naħdmu f'dik mhux biss toqgħod tal-pandemija restrizzjoni li kien hemm iżda wkoll bis-sħana li tiġi ma' Awwissu f'Malta. U dik is-sħana plus maskli plus hand sanitizer l-ħin kollu u dal-affarijiet kollha ma kienitx mill-isbaħ esperjenzi ta' sajf Malti. Fl-istess ħin kellna tim vera dedikatu vera ħadem tajjeb flimkien, nexxielna nagħmlu l-film f'dak iż-żmien u bir-riżorsi li kellna grazzi għal dedikazzjoni x-xogħol tagħhom. Ninsellmilhom kollha kemm huma dejjem hekk
persuna waħda mit-tim ma kien iċċem kien jaqa' kollox, kulħadd kien importantissimu f'dil-produzzjoni. Apparti l-ansjetà u d-dubji u l-problemi li qajmet il-pandemija, il-film għandu dejjem l-istess sfidi tgħid li huma għandek is-sfidi kreattivi u sfidi finanzjarji jew iktar eżekuttivi. Grazzi għal-fond tal-adattazzjoni ċinematografika tal-Kunsill tal-Ktieb, l-isfida tal-finanzi intelbet. Konna qabel ma ħareġ tal-fond konna xi 3 snin nippruvaw insibu l-fondi u naraw kif ħanadattaw il-proġett. Ġifieri mbagħad la darba nexxilna nirbħu dak il-fond dik l-isfida telqet. Meta tiġi għall-produzzjoni nqalgħu ħafna sfidi u problemi intu taħdem. U nerġa' ngħid grazzi għat-tim dejjem solvejnihom. Kellna mumenti fejn literalment location inbidlet mill-lum għall-għada minħabba problemi loġistiċi. Kellna problemi ta' nies li f'daqqa waħda nbidilhom l-iskeda tagħhom. Problemi wkoll li kultant ċertu xejn ma jaħdmux kif stennejt ikollok tbiddel l-idea u l-direzzjoni li tkun xtaqt. Kif għal Alex anke jien hemm ċertu xejn li vera ma ħaġbunix illum il-ġurnata. U nista' li nkun nerġa' niffilmjhom. Imma din realtà tal-film li kultant ikollok taħdem dak li ġbit fil-ġurnata. Tittieqaf toħlom dwar x'għandek f'moħħok u tara x'għandek f'idejk fir-realtà. Il-ktieb inkiteb f'orizzont politiku partikolari diġà tkellimna ħafna dwaru, ġie pubblikat kważi 10 snin ilu fl-2012 u f'dawn l-10 snin ġara ħafna fl-isfera politika ta' Malta, anzi kważi qed tgħidu li da żmien huwa għar mit-tmeninijiet. Forsi biżżejjed biex jinkitbu ħafna kodba oħrajn Alex. Kif tħarsu speċjalment inti Alex lejn il-ktieb illum? Jien għalija Is-Sriep Reġgħu Saru Velenużi huwa r-rumanz tal-passat personali għalija tal-passat tiegħi u tal-passat ta' Malta wkoll għax ħareġ fi żmien meta l-ikbar issue, pereżempju, li kienet id-dum kienet iċ-ċensura, pereżempju, li kont involut direttament fiha li meta ħarsu lura issa xorta huma affarijiet importanti dawn u tajjeb li ġraw. Imma jidru daqsxejn kważi innoċenti l-affarijiet l-oħra li qed jiġru li kienu diġà qed jiġu ppjanati dak iż-żmien meta l-ktieb ħareġ. Ġifieri qed nimmaġina nies forsi li qraw il-ktieb li llum forsi insomma qegħdin jiġu kif naqbad ngħid. Iħawdu l-borma. Nis li kienu għadin jippjanaw li jħawdu l-borma, meta qraw dak il-ktieb, jekk qraw mid-dubbi ġifieri, f'2012 meta ħareġ, qabli kienu għadin jitqu li x'inhu antikwata, jaħseb li dawn huma issues. Anyway, ma nafx nispekula. L-irt ngħid li l-ktieb huwa parti mill-passat. U dal-film sens jaġġorna r-rumanz. Iżda, fl-istess ħin huwa ktieb dwar emozzjonijiet, dwar missier iben li jsir missier, ħafna iżjed dettalji dwar dawn fil-ktieb milli fil-film. Il-film li jieħu żbija oħra, kellha kien ikun twil wisq probably u komplikat wisq. Allura il-ktieb jista' jinqara anke llum għall-affarijiet iktar għad-drama personali tal-karattri. M'hemm bżonn li l-politika tkun aġġornata għax drama hemm tibqa' jekk taqra War and Peace u dwar Napoleonic Wars ilhom li għaddew dawkhom. Imma d-drama personali hemm tibqa' tal-karattri u tibqa' torqodna x'in-nies ma nbidlu xejn mill-Stone Age law, l-istess drama għandna. Ġifieri l-ktieb hekk nara issa. Alex, żgur tikkunsidra terġa' żżur forsi dawn il-karattri f'rumanz ieħor? Għandi idea għal sequel, imma probably qatt ma jinkiteb għax tant imperfezzjonist li insomma nafx. Mhux ħanajdilkom xejn dwaru,
Ma min jaf, jien kontattilhom il-Martin u Teo biex il-film jagħmlu is-sequel tar-rumanz li ħaġa li konna jedna fil-bidunet, imma they just brushed it aside like a fly. Imma kieku kelli nagħmel film jien dwar tas-Sriep, jien is-sequel konna. Għax nħossu iktar mhux u aktar ċinematiku għalija kif naraf moħħi, imma that's me. Alex, nafu li apparti l-ħafna interessi tiegħek inti wkoll appassjonat taċ-ċinema u dan infatti mhuwiex l-ewwel film li inti assoċjat miegħu. Iżda kont immaġina inti u tiktibhom inti u tikteb ir-rumanz tiegħek manka Sriep b'mod partikolari li kien ħajkollu ħajja oħra bħala film. Jien laqas kon nimmaġina, biċċiet minn Sriep kitto qabel ma kelli isem, qabel dik il-faċenda kollha tal-kisser sowwi u dawk il-ħmerijiet li ġraw wara. Meta kont nobody u qed nikteb għalija biss, jiġifieri laqas kon noħolom li ħajħroġ ktieb da, laqas kon noħolom li qatt ħajġi ppubblikat, kont qed nikteb sempliċement biex nikteb. Ovvjament imbagħad lejn l-aħħar tal-proċess tal-kitba tiegħu kelli idea differenti, ma li qatt ma konna noħolom li ħajsir film. Qatt ma għaddiet minn moħħi. Martin, għadna ma tkellimniex dwar il-kast innifsu li fih numru ta' attura li qegħdin f'parti prinċipali ta' film għall-ewwel darba fosthom hemm Chris Gallia u Gianni Selvaġġi. Tintroduċihom waħda u tgħidilna ftit kif kienet l-esperjenza li taħdem magħhom? Mela, bħala kast kont verament ixxurtjat, vera kuntent bil-kast li kellna kif tinna flimkien. Il-partit prinċipali nqishom li huma erba', għandek Chris Gallia bħala Noel Samut Petri u Gianni Selvaġġi bħala Richard Samut Petri, t-tifel li benu l-missier. Mbagħad fuq il-naħa l-oħra għandna lil-Joseph Zamid bħala Roger Tabone Senior u lil Erika Muscat bħala Francis Tabone. Huma kollha atturi verament bravi u jafu għandhom teknika tajba ħafna u għandhom fema tajba ħafna ta' ġifieri tir-rexta. Mhux huma biss imma anke supporting cast li kellna bħal Ġewwa Loppardi u Matthew Maggi u Teresa Gauci u ħafna oħrajn. Li ħassejt li vera interessanti li kellna atturi ġejjin minn backgrounds verament differenti. Uħud minnhom li studjaw fuq livell akademiku anke l-art tar-rextar fejn għamlu degrees u studjaw anke barra minn Malta fuq hekk. U kellna oħrajn li ngħidilhom iktar homegrown bħala atturi. Nies li ilhom snin twal jaħdmu fix-xena lokali ma' theatre groups differenti. U l-approaches tagħhom ġieli kienu differenti wkoll. Imma vera ħadmu tajjeb flimkien. Kienu t-challengeaw li xulxin mod differenti, mod verament interessanti, bl-enerġija tagħhom ma stajx nistenna iktar minnhom. Tista' ngħid, grazzi ħafna l-kull attur li ħasem magħna. Mela, grazzi ħafna Martin u grazzi ħafna Alex tal-li provdejtuna b'din l-intervista. Inħaġġu l-semmija jaqtaw il-biljetti biex imorru jaraw Is-Sriep Reġgħu Saru Velenużi mill-Leiden Cinema, jistaw jidħlu online u xek Martin. Iva, tista' jew tmur qudiem Leiden Cinema biex tixtri biljett bħal kwalunkwe film ieħor jew inkella tuża l-app tagħhom jew website ta' Leiden Cinemas biex tixtri biljetti. Jisu film kwalunkwe. Grazzi ħafna tal-li parteċipajtu f'din l-intervista u nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li tawna widen għal programm ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi. Grazzi.